Karlo, dal-fjuri kollha minn fejn ġibtu, kemm kont qed inbidel. Daw il-fjuri għamilnihom apposta għall-programm. Mhux jiena biss, imma kien hemm Nicole li kienet ma' l-ġimgħa l-oħra tkun ma' l-ewwel. Erba' rajt jew sitta nofs tużana fuq il-mejda mhux daw kollha. Isma' bdejna ta' eżis telespettaturi, grazzi ħafna illi rġajtu naqattu magħna ma nafx jiena qed taraw dal-ġnien sieħ fjuri jivvintahom li ta'. Nħu pjaċir nivvinta xi tidni nagħmel. U għandi xi ħaġa oħra. Il-ġimgħa l-oħra kont qed ngħidlek jiena kemm qalet li dari il-patruna tiegħek. Kont qed gerger. Aħseb għali li poġġejtni fuq kaxxa fl-ewwel programm. Rajtu ġifieri. Ħanara. Ejja mija. Ara ġab Petruna lih issa. Mela. U ħanerġa' nuża is-sorpriża tal-liżar. Ħana toġobni xiktar minn tiegħi fil-każ noħodilek. Sa mhux sew. Mela. Tadam! Tadam! Rajtu, u xi ktibtilhem hekk? Mela, ktibtilha tama. Tama. Għax peress ħanuża jien nittama li ma jkunx hemm ieħor bħali fid-dinja. Kont se ngħidlek jiena, tu sibta xirqa u tajba li. Imma ħadti li minn ħalqi. Jalla jkun hemm ħafna iktar bħalek fid-dinja. Ħalli l-kreatività tkompli iżid u s-sostenibilità wkoll. Ejja ngħidu li jkun hemm tnej bħalna iktar. Mux bħalli ma nasibx xidu ħafna, xidu l-impaċpaċ ħafna u nieħu r-ras ta' xaħatek ras in-nies, allura. Ma dikun bat, jara minn ikun miegħek. Jiena meta nkun miegħek nieħu gost u nieħu pjaċir nitkellem miegħek. Ġast, ara, jiena dan ħankun qed nuri wkoll anke filmat kif sar. Għax il-idrab huwa wkoll misbuħ u ġi qisu tal-ġilda. Issa jien kon naħseb li meta tpoġġi fuq u żebat qarqaċ tinqasam. Le, dak le. Ok, għaliex hemm xaġa speċjali. Għandi riċetta sigrita. M'intix ħatejdilna jiġifieri għal kif nagħmlu għadi. Ok. Isma' se tagħmel issa bihom ħatalihom li hawn? Daw mbagħad toqgħod neħħihom waħda qod għoddhom, suppost għandek toqrob is-700. Il-mamma mi, orrajt. Jina zabaħjar najtu lil-Nicole, ħallitara, se tagħmlu bihom. Għaddi Nicole, merba fil-programm. Issa tistgħu tgħiduli għalfejn għamiltu tal-fjuri kollha jiġifieri. Ara, tal-fjuri ħankunu qegħdin nużawhom issa. Il-ħajt li għamlilna Ruben. Nixef sew. U ħankunu qegħdin nagħmlu fuqu ħanamlu bukkett fjuri minn dawn. B'dawn. Kelkom żodda ġifieri biex Le, ma kienx dawn kollha ma aħna għaddejna nieħdu gost għaddejna l minna ġimas għaddejjin fjura naqdu. U biex ħatwaħluhom? Mela, ħawaħluhom bil-kollha f'dal każ. Jistgħu jeħlu b'modi differenti. Imma darba ħanużaw il-glugan, il-kollha li konna qegħdin nużaw fil-programm ieħor biex ovvjament pers li dawek il-telespettaturi jafu li dan huwa set. Allora jista' jkun li da set ikun irid jinħatt. Allura ikun iktar faċli biex kemm jista' jkun irresqu l-affarijiet. Imma jekk tagħmilhom id-dar ukoll bil-kollha Nicole. Tista' wkoll. Tixtieq forsi tibdel u forsi tibdel il-fjura. Faċli iktar biex jinqala. Bil-kollha, milli b'xi ħaġa oħra. U jekk ikollok il-ħajt mbagħad pereżempju injam tista' twaħħal bil-pins. Tista' tuża metodi differenti ta' kif twaħħal u kif tpoġġi. Ġifieri issa ħankun qegħdin nagħmlu struttura bil-karti li ħadkun qiegħda toħloq ambjent ftit iktar differenti lill-istudju tagħna. Tajjeb. Aħna ħanibdew ra Għandi kurżità kbira nara kif se tispiċċa. Anka jien għandi kurżità. Mela, intom tistgħu tibdew. Nisaħloq li daqsxejn ta' problema fejn ħanpoġġi l-mistieden tiegħi jiena. U le ħassiblu spazju ta' xinkieta. Almenu, inneħħilu ftit ħalli jkun jista' jpoġġi. Jienu Nicole ħanibdew imwaħħlu. Nispera li ma neħilx mal-ħajt. Mela, daw fidejja. Issa, għandi bżonn il-glugan minn warajk jekk jogħġbok. Issa jien ħanamillek loli, alright? U mbagħad il-kumplament ħad tkompli inti. Tajjeb. U jien qed inħares. X'taħseb? Jew aħjar le. Mela issa din il-bidu. Iva, mela. Issa nħalli lilhom jaħdmu bi pjaċir nilqa' miegħi lil Dr. Noel Buttigieg li huwa Senior Lecturer fl-Università ta' Malta u il-President tal-NGO Breeds of Origin Conservancy. Grazzi, Dr. Buttigieg, li għajt din l-istedina tagħna, grazzi tal-paċenzja li ħadbina ġibnik ġoġnien illu. Mela, tgħidilna xi ħaġa fuq ix-xogħol tal-NGO tagħkom taħdmu ħafna biex dejjem tippromovu il-prodott lokali.
dal-każ l-annimali tagħna ta' oriġini u żvera. Lan primarju huwa wieħed li anka b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra Maltin. Nippruvaw kemm jista' jkun nifhmu, nagħmlu riċerka, ma wkoll nedukaw f'dawk l-elementi primarjarment li għandhom x'jaqsmu ma' razzezz, speċi, subspeċi ta' annimali, insetti, flora Maltija li ħafna drabi jew insejnihom jew inkella li qed jiġriju li minħabba sitwazzjonijiet partikolari dawn jew qegħdin jintilfu. Jew saħansitra erġajna introduċejnihom mill-ġdid ġewwa pajjiżna. Ġifieri fost affarijiet oħra li ħaġa tiġi f'moħħi pereżempju hija l-Moza Maltija. Il-Moza Maltija li għal żmien twil fir-riċerka nafu li din kienet saħansitra tiġi esportata minn Malta għal barra minn Malta għax kienet fost affarijiet oħra magħrufa għar-reżiljenza tagħha. Ma saħansitra wkoll kienet tajba ħafna biex tagħmar biha. Allura għandek dan il-proċess li fuq din il-gżira żgħira minkejja ċ-ċokon tagħha kien hemm dawn l-elementi. Sfortunatament ma' żmien ir-razza ftit tlifnija u fost il-membri ta' Breeds of Origin Conservancy għandna proġett fejn fost affarijiet oħra qegħdin nerġgħu nintroduċu mill-ġdid il-Moza Maltija ġewwa pajjiżna tajjeb li ngħidu l-ikbar popolazzjoni insibuha ġewwa Tunis. Ġifieri meta wieħed isemmi il-Moza Maltija Tunis, dan jifhmek hemm żewġ prodotti li jarfuhom it-Tuneżin. Il-Larinġa Maltija li wkoll għandha l-isem ta' il-Larinġa Maltija u anke il-Moza Maltija. Jirreferu għaliha bid-denominazzjoni Maltija allaċċata magħha. U għaliex kienet waslet fis-stat ta' numri baxxi? Il-fatt li għandek gżira u l-fatt li inti għandek ukoll domanda u l-fatt li inti għandek ukoll dil-konnessjoni fejn inti qed timporta ħafna. Li ġara ma' żmien ukoll dak li jseħħ crossbreeding bl-Ingliż ġifieri dawn qed jitgħamlu ma' xulxin. Li ġara kien li ftit ir-razza bdiet tinbidel. Allura għal daqstant Breeds of Origin fost affarijiet oħra u membri f'dan Breeds of Origin ħadmu għatih biex dan ma nħalluħx illi allura jitlaq dan huwa wirt tangibbli u l-prodotti li jipproduċu ma l-wirt intangibbli li jmorru magħhom. Uniċi l-prodotti. Huma uniċi, allura ħassejna il-bżonn li flimkien u anka kif ġa tennejt ma' entitajiet oħrajn nippruvaw nerġgħu niskopru dak li tlifna u nerġgħu nagħtuh ħajja mill-ġdid. Elementi oħra li bħalissa naħdmu ħafna fuq huma appuntu n-naħla Maltija. Ir-raġuni hi li minn riċerka li saret reċentament minn membru tagħna fih dan ukoll l-Università Malta għal-riċerka ta' maġisterat fil-riċerka tiegħu dan sab illi minkejja li in-naħal jista' jkun li huwa simili ħafna għal Malti għal dik li aħna dejjem ngħidu l-naħla Maltija. Fil-verità dan minn xi kampjun ta' xi disejn sab li huma xi disa biss li fil-verità jaqarbu l-iżjed lejn dik li fil-veru hija n-naħla Maltija. Ġifri f'kelma waħda hemm dan it-taħlit bejn naħal li qed jiġi importat u n-naħla dik li hija Maltija illi ma' żmien daw b'mod naturali sintendi qed jitħaltu ma' xulxin. Allura dak li qed jiġri l-purità tar-razza nnifisha qiegħda ftit tintilef. Allura aħna fost affarijiet oħra impenjati bħala NGO illi dan kollu mhux biss inħarsuh imma iżjed minn kollox l-ewwel nistgħmluh sostenibbli kemm jista' jkun sostenibbli fuq ħafna livelli, ġifieri naraw illi dak li qed jipproduċi l-għasel qiegħed jiġi mħallas u jiġi mħallas b'mod ġust. Dak li qed jipproduċi l-għasel fil-verità qed jipproduċi għasel li huwa l-vera ta' kwalità. U iżjed minn kollox meta jien ngħidlek li qed nagħtik għasel Malti, l-għasel Malti qed tinħarsu leh fit-totalità tiegħu, ġifieri saħansitra anke l-insett illi qiegħed jipproduċi l-istess prodott. Ġifieri f'kelma waħda lill-konsumatur aħna wkoll qegħdin inħarsu leh bħala dak li qiegħed ukoll allura jikkonsma prodott ta' kwalità u qed taħallas għalih l-ewwel nies huwa nadif u huwa tajjeb. Imma iżjed minn kollox ukoll qiegħed taħallas prezz ġust u veru autentiku għal dak li qed jiġri. Jiġri fih dan kollu qegħdin nħarsu nagħtu pereżempju lejn it-tiġġa sewda li għandna dokumentazzjoni li tmur lura saħansitra sa żmien l-ordni
li qed tindikanna din it-tip ta' tiġiġa li nsibbuha f'pajjiżna. Ma barra minn hekk xi ħaġa li nħadnu li qalbna ħafna wkoll bħala organizzazzjoni hi li aħna nħarsu wkoll id-drittijiet tal-annimali. Ġifieri, pereżempju jekk insemmu t-tiġiġ aħna ħafna mill-membri tagħna li ħadnu t-twemmin tagħna bħala breeds of origin, it-tiġiġ tagħhom huma free range, ġifieri daw ħalluhom jiraw fil-miftuħ u dana fost affarijiet oħra wkoll jidher anke mill-kwalità tal-prodott innifsu, ġifieri għandek nies li jiġu biex jixtru minn dawn il-produtturi tajb li nitkellmu fuq produtturi żgħar. Ġifieri din hija xi ħaġa oħra li hija wkoll il-vera l-qalbna. Iva aħna li nixtiequ li nagħtu vuċi lil dawn l-intrapriżi żgħar, nixtiequ li ngħinuhom jimirħu jħarsu lil minn sempliċiment li jipproduċu dawn il-prodotti, nixtiequ li npoġġuhom fuq il-mappa tas-suq Malti għax ħafna drabi dawn ikunu jafu bihom il-vera ftit nies, allura tista' tgħid li l-potenzjal li jimirħu lil huwa dejjem naqra waħda diffiċli minħabba l-kompetizzjoni, m'hemm xejn ħażin li jkun hemm kompetizzjoni, imma li qegħdin ngħidu li fil-verità daw aħna nħarsu lejn dawn l-aspetti żgħar li finalment jiddefinixxu minn aħna wkoll bħala pajjiż, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar ukoll qed nitkellmu għax ħafna drabi nenfasizzaw il-prodott finali mingħajr ma nkunu nafu s-sors. Aħna bħala poplu għal ħafna żmien kbirna qed inkunu iżjed distanti mis-sors tal-produzzjoni tagħna. Bħala pajjiż konna nimportaw minn dejjem ħafna affarijiet, l-istatistika riċenti hija dik li qed nilħqu issa madwar 70% ta' ikel li qed nimpurtaw minn barra l-pajjiż, ġifieri ftit qegħdin naraw ukoll li dak l-element li huwa Malti eżett minn kollox qegħdin nitbedu minnu. U fil-fatt kemm importanti li niklu prodott lokali. Bla dubju ta' xejn, dan l-uniku mezz ta' kif dawn nistgħu ngħinuhom huwa l-ewwel nies billi narfu l-ħidma tagħhom, il-ħidma sfiqa tagħhom. Meta qed nitkellmu fuq ir-raħala Maltin daw ħafna drabi huma l-pilastri li qegħdin iħarsu l-ambjent tagħna. Dawn huma l-ftit nies illi fadal illi fil-verità b'mod attiv ta' kuljum l-ambjent tal-madwar għalihom huwa importanti ħafna. Barra minn hekk il-ħidma wkoll tiġġedded permezz ta' investiment. U daw ħafna drabi qed jagħmlu investiment mingħajr ma jafu fi żmien xarejn, 3 xhur, 4 xhur x'sa jkun il-prodott finali li se jieħdu minn dak l-investiment. Ġifieri hemm ħafna elementi li m'hemmx ċertu sigurtà ta' profit pereżempju fihom. Imma naħseb li jżed minn kollox li minkejja daw l-affarijiet kollha għandna numru ta' nies li qalbhom għad hemmhekk daw iħobbu daw l-elementi u aħna bħal NGO nħossu li għandna nagħmlu minn kollox biex appuntu nħolqu pjattaforma biex ma anka saħansitra qdiet oħrajn ma' NGOs oħrajn Maltin illi wkoll għandhom aspetti mill-filosofija tagħhom li hija komuni għal tagħna illi flimkien noħolqu dan mod ta' kif nistgħu npoġġu lill-bdiewa r-raħala sajjida Maltin fuq pjattaforma biex nibqgħu ngħinuhom ħalli fil-verità jiġġeneraw dak il-prodott li aħna tant għandna l-qalbna. Jiena tiġini frasi l-ġbejna Maltija pereżempju, jew inkella rajna dawk l-isfra tal-bajt. Jiena meta kont tifla nannu kien jitla bil-bajda minn taħt it-tiġieġa kien ikun isfar vera jajet. Illum tixtri bajda kummerċjali, tara d-differenza kif rajna wkoll fl-istampa. Jiġifieri li għannu per eżempju għanna produtturi illi qed jagħtu attenzjoni partikolari għal produzzjoni ta' ġobon differenti uħut minnu li nafu minn riċerka li dan kien jeżisti sa 300-400 sena ilu u l-intilef ma' żmien u daw qed jerġgħu qajmuh mill-ġdid. Ġifieri għandna kollaborazzjoni ma' riċerkaturi oħrajn qegħdin ukoll insibu daw l-elementi illi bihom qegħdin ukoll inqajmu mill-ġdid, nerġgħu nagħtu ħajja mill-ġdid, nagħtu nifs aspetti mill-wirt tanġibli u intanġibli ta' pajjiżna biex dan nerġgħu ngawduh mill-ġdid. Mhux hekk biss, imma wkoll naraw u dan huwa wkoll l-element sebeħ ta' sostenabilità fejn għandek ukoll l-element ta' innovazzjoni. Ġifieri dawn minkejja li ħafna drabi sfortunatament aħna nħarsu l-isfejn lejn ir-raħħal bħala xi ħadd li ma jafx x'inhu jagħmel, bħala xi ħadd li fil-verità l-arfin li hemm huwa inkredibbli. U mhux biss, imma wkoll l-arfin biex appuntu isir dan l-investiment biex l-istess prodott li tant tozza
qiegħed jiġi mwassal lilna. Ukoll qiegħed taħares leħ biex jivvinta sa ċertu punt, jiskopri prodotti li huma pjuttost ġodda. Semmejt il-ġobon inti l-irkotta, il-ġbejniet, aħna ħafna drabi moħħna jmur mal-ewwel fuq il-ġbejniet tal-moża, fil-verità inti mhux biss għandek il-ħalib, primarjament huwa iżjed ikun tan-naġ f'dak il-każ. Biss il-ħalib tal-moża huwa dak li huwa ngħidulu skimmed milk tagħna, ġifieri għandek l-element ta' saħħa, tajjeb li ngħidu li naħseb li il-Malti il-vera qiegħed sar ħafna kambjament fl-arfin tal-Malti. Iva. Dejjem tiżdied grazzi għal NGOs bħalkom illi jippruvaw iqajmu dil-kuxjenza. U dak huwa tagħna wkoll. Hemm ċertu hemm dan il-proċess ta' arfin fejn il-Malti qed isir iżjed kurjuż, il-Malti qed isir iżjed qed jara fis-saħħa, qed jara fil-bżonn li jażel ċertu prodotti. Bla dubju ta' xejn, xogħolna huwa li nkomplu nkattru dak l-arfien bħala edukaturi huwa fid-dmir tagħna li nkomplu ninformaw sabiex il-Malti jibqa' jagħmel l-għażliet tajbin. U dana kollu jimlina iżjed minn kollox jimlina b'ħafna kuraġġ. Proset ta' xogħol siwi li tagħmlu, u ma nafx forsi tikkoreġini, ma inħoss li dan l-aħħar iltqajt ma' ħafna bdiewa żgħażagħ ukoll, ħafna forsi kelma esaġerata, ma qed nara li qed jerġa' ikun hemm dan l-interess min naħa ta' ftit żgħażagħ illi qed jerġgħu jidħlu lura fil-bedja. U bl-innovazzjoni kif qed inti. Ekku, mela tajb hemm żewġ livelli li huma vera importanti. L-ewwel nies għandna numru ta' bdiewa li issa mhux biss kif talmu missirjietom taħadmu l-odda tagħhom jew l-għalqa tagħhom, imma żjed minn kollox dawn ħafna minnhom qegħdin b'mod xjentifiku jitħarġu biex jifhmu eżattament l-ispazju li fih qegħdin joperaw. It-tieni element li huwa l-vera sabiħ u hawnhekk fejn jimlewna wkoll b'ħafna kuraġġ. Li inti għandek nies li daw fil-verità iridu jagħmlu dan ix-xogħol. Jiġifieri daw mhux daħlu għax bil-fors. Passjoni. Għandhom passjoni kbira lejn l-ambjent, għandhom passjoni kbira lejn l-annimal, għandhom passjoni kbira lejn l-ispeċi. U dawn jiġifieri b'mod kontinwu barra li jipproduċu, dawn għandhom ukoll għall-qalbhom il-bżonn li jikkomunikaw l-informazzjoni. Ġifieri dawn meta mmorru għandhom jilqawna bidejhom miftuħin, huma lesti li jitkellmu magħna, huma lesti li jesploraw il-possibilitajiet kollha li hemm, huma lesti li jinvolvu ruħhom ukoll f'ċertu aspetti. Pereżempju, għandna iżjed minn proġett wieħed għaddej fejn mhux biss fuq livell lokali, ma saħansitra fuq livell internazzjonali qegħdin inġibu dan l-arfien qed naqsmu l-arfien l-ewwel nies ma' produtturi oħrajn lil minn xtutna illi bla dubju ta' xejn ukoll għandhom l-arfien tagħhom. U waqt li qegħdin nagħmlu dan l-iskambju ta' tarif, fil-waqt li qegħdin nitgħallmu aħna qegħdin nagħmlu lil ħaddieħor kif appuntu jifhem iżjed daw l-elementi li fl-aħħar mill-aħħar jiddefinixxu il-filosofija bażika tagħna. Għax kull pajjiż għandu x'joffru, kull pajjiż għandu l-karatteristiċi tiegħu. Bla dubju ta' xejn. Li tiġi riflessa fil-biodiversità tal-pajjiż u fil-prodotti li joħorġu. Vera ħadd gost nitkellem u nisma' dwar dan is-suġġett. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna, Dr. Buttigieg, grazzi tal-ħidma li tagħmlu fih dan l-NGO tagħkom ukoll il-Breeds of Origin Conservancy. U aħna għandna rigal ċkejken għalik biex nirringrazzjawk tal-li ġejt hawnhekk. Inti semmejt il-kummerċ ġust u dan huwa rigal li ġej bil-kummerċ ġust. Grazzi għall-Lub Djakonija Parroċċi illi ġentilment offrowna daw il-prodotti ta' kummerċ ġust. Xi ħaġa żgħira biex tgħinek tirrilassa ftit. Meta tkun l-estejt ix-xogħol. Grazzi lilek, għana nifqu għal pawża qasira ta' riklami. Ibqgħu magħna ħanarawx qed isir b'dal-fjuri, imbagħad għandna mistiedna oħra li magħha se nitkellmu dwar il-kunċett ta' thrifting.